ħbieb, illum ħanurikom kif għandek taqbad sufarina flajru. Issa jien ħan nipprova tajjeb din nagħmel hekk ara. U nispara tajjeb u nipprova naqbada flajru. Mela ħan nipprova. Mela waħdu. Maqbadtiex to. Farsa minna. Naqqas rajta għadda jaħseb u rokket naqbada. Ħabib, ħan arġa' nipprova għattini darba biex forsi jien nixxil naqbada x'mela ewwel waħda qas biss rajta. Issa naraw mela nagħmlu hekk. Għalxej ħaġa maqbadnijiex. Ħan nipprova tal-aħħar issa tajjeb tal-aħħar. Jekk jaqbad naqbad jekk ma naqbadx ma naqbadix. Naqgħa diffiċli ta' ġieli nixxil naqbada, għalhekk qed nipprova nurikom. Ma llum ġejjin naħseb ħajħabbadniex naqra x-xogħol. Ħan nipprova tal-aħħar forsi jien nixxil tajjeb. Ħabib, issa ħan nippruvawha tal-aħħar, ħan naraw forsi nixxil naqbada. Nisperaw għax ġa pruvajt darbtej u maqbadtix. Mela, wieħed, tnejn, tlieta. Iwa, qbadta ta'. Hawn nara ħbieb. Tarawha, fl-aħħar nixxil naqbada mat-tielet darba l-inqas. Issa, ħbieb, dana nagħmilkom ħatra di biex taqbad tispara sufajna flajru u taqbada vieħed ikollok ħanin ta' seqer mhux bħal tiegħek. Ġifieri toqgħod tinkwetaw. Diffiċli biex taqbdu offlajru ħa niftiehmek dan huwa magic propja għamiltulkom forma ta' ċajt imma. Issa ħidkom kif inhu id-magic tajjeb mela. Intom li tikelkom żomm daqxejta. Mela. Diri di kolkom huma sufarina u sufarina. Tajjeb, issa jien dis-sufarina irbatta bit-tejp minn taħt. Tajjeb, tarawha hawnhekk irbatta hekk. Issa jien meta poġġejt din hawnhekk, jiena kont qed inżomm subajjek forsi kienu tajtu biex hawnhekk ma tarawx. Tajjeb, u sparajta u ovvja ta' parsi ma qbadtix. Ħilu li kienet hawnhekk lo. U għarġet għamilta t-tini darba u l-istess. It-tielet darba sparajta. U kemm għamiltek biss flajru mbagħad. Up. U subaj u ġidem. Ovvja jien għamiltilkom bil-maqlub biex m'għedux illustrina ġi pesat kombinazzjoni din. Allora ta' forsi ġiet nibbraża l-isfel biex m'għandikomx ħiel li hemm xi trik. Imma dan huwa jiġifieri l-logħba li jurejtkom. Dana jiġifieri mhux ħeffa ta' tispara ta' bada flajru dina u għameġik imma forma ta' loba. Nispera li joġobkom il-video li għamiltilkom il-lum bib. Issek forsi t-trawni xi naqra mqanfet u xi ħari ngħidilkom il-verità. Għaddejt naqra minn problemi f'ħajti, f'saħħti, illi ma noħroġ barra xi ħari nofs ngħidilkom il-verità ħbieb mhux biċċajta. Illi xe xare nofs unħuġ barra, kod ma niflax ħafna. U l-lum jiet naqra mux ħazin, u għetħa niprofa, niprofa narġena minn naqra xaħġa biex forsi għan kanderrin stessa, ma lo għawġew xare nofs, mux ċajta ta' ma naqra xare ta' barra. Ġifiri jek kettra unu forsi naqra xare mqanfet unu, u da naqra issa forsi l-ġimma d-dilħam mun naqta unu narġa forsi narġa li bda l-ħajja normali mill-ġdid. Ma biex taraw kif kon daw l-axħar xare u nofs. Kif kont inkisser, tista' titmaġinaw. Rebbiet. Grazzi tal-li rajtuni, l-importanti li rajtu l-magic. Issa jekk forsi toħolmu kraħ bil-lejl bija, ħudna paċenzja ma miex tagħmel. Alright? Ħalħallikom ħbieb, ċaw ħi, ċaw.